ġabru sara bl-akbar ferħu ħeġġa amoru bimoru sa Betlehem. Emmi ben Allah farna rawhim wilet nixteħtu fl-ard bil-qima, nixteħtu fl-ard bil-qima, nixteħtu fl-ard bil-qima naduraw. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. Inġbana hawnhekk dalodu f'dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pino biex niċċelebraw flimkien l-Ewkaristija mqazza. Qegħdin fil-ġimgħa bejn l-Epifanija tal-Mulej u l-Magħmudija tal-Mulej. Dan iż-żmien sabiħ għadna fi żmien tal-miliet. Qabel ma nieħdu sehem fil-quddies ejjew nħarfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom. Illum qegħdin niċċelebraw ukoll it-tifkira ta' San Raimondo ta' Peñafort. Se nofru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa għal ruħ Karmela u Bernard Paċ u l-familja. Int li jogħġbok issir bniedem bħalna biex issalvana mulej ħniena. Int li ritmu tagħlina fuq is-salib Kristu ħniena. Int li ġajf taħtilna triq tas-sema mulej ħniena. Iħenna rina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla ibnek il-waħdini der fostna fin-natura tagħna l-bnedmin. Għamel li permess tiegħu niġġeddu minn ġewwa fl-ispirtu kif minn barra blajnejn tal-ġisem għarafnieh bniedem bħalna. Ibnek Ġesu Kristu siedna li hu Alla u mija kienx u jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ittra ta' San Ġwann Apostlu. Eżiż, ejjew inħobbu l-xulxin għax l-imħabba ġejja minn Alla u kull min iħobb huwa mwieled minn Alla u jaraf lil Alla. Dak li ma jħobbx ma jarafx lill-Alla għax Alla huwa mħabba. B'dan deret l-imħabba t'Alla fina għax Alla bagħat il-ibnu l-waħdini fid-dinja biex ngħixu bih. U hawn qiegħda l-imħabba mhux għax aħna ħabbejna lill-Alla, imma x'ħabbna hu u bagħat il-libnu biex ikun ta' tpattija għal dnubietna. Il-kelma tal-Mulej. Salm responsorjali u ngħidu flimkien lilek iqimu l-ġnus kollha Mulej. O Alla, għati lis-Sultan il-ħaq tiegħek, il-ġustizzja tiegħek lil bin is-Sultan biex jiġġudika il-poplu tiegħek bil-ġustizzja u bil-ħaq l-imsejklin tiegħek flimkien lilek iqimu l-ġnus kollha Mulej. Jinżel mill-montanji sliem lill-poplu, tinżel mill-għoljiet il-ġustizzja u iħares id-dritt tal-imsejklin tal-poplu u isalva il-fqajrin flimkien lilek iqimu l-ġnus kollha Mulej. Tħaddar fiemu il-ġustizzja u sliem kotran sa ma jintemm il-qamar. Is-saltam minn baħar sa baħar u minn xmara sa truf l-art flimkien lilek iqimu l-ġnus kollha Mulej. Inqumu bil-wifqa. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-Mulej batni inwassal il-bxara tajba l-fqajrin u r-rot il-ħelsin lil-maħqurin. Alleluja,
Halleluja, halleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien x'inniżel l-art mid-dgħajsa, Ġesu ra kotra kbira ta' nies u tħassaru għax kienu qishom naċ bla m'għandhom raji u qabad jgħallimhom ħafna ħwejjeġ. Meta kien sar il-ħin ġmielu, resqu d-dixxipli tiegħu u qalulu dan posti mwarrab u ġa sar ħafna ħin. Ibagħthom ħajmorru fl-ilsiset u fl-irħula tal-qrib jixtru xi ħaġa x'jieklu. Iżda hu weġibhom, għatuhom intom x'jieklu. Qalulu u aħna se mmorru nixtru b'200 dinar ħobs biex nagħtuhom x'jieklu. Imbagħad staqsihom, xi kamalkom ħobs, morru waraw. Meta saru jafu qalulu 5 u 2 ħutier. Imbagħad ordnalhom iqiegħdu lil kulħadd bil-qiegħda, ġema fuq il-ħaxix aħdar. U n-nies inxteħtet fl-art 100 u 50. U ħa il-5 ħobżiet u 2 ħutier, refa' għajnejh lejn is-sema, bierek, qasam il-ħobżiet u ta' il-kisriet lid-dixxipli tiegħu biex inewluhom lin-nies qudiemu. U qasam ukoll iż-2 ħutiet bejniethom il-koll. U kulħadd kielu xaba. U ġabru l-bċejjex li fadal mill-ħobs u l-ħut u imlew 12 qoffa. U kienu 5,000 raġel dawk li kielu mill-ħobs. Il-kelma tal-mulej tifħejre lilek Kristu. Ħanejt kelma fuq il-qari tal-lum u ngħid kelma żgħira fuq il-qaddis tal-lum. Mela bħalissa qegħdin naqraw siltiet mill-Ittri ta' San Ġwan, għadna naqraw siltiet mill-ewwel Ittra ta' San Ġwan, huma siltiet sbieħ ħafna. Il-bieraħ tkellem fuq id-dixxerniment, hemm bżonn nagħmlu dixxerniment. Illum qed jitkellem fuq suġġett ieħor fuq l-imħabba. Ara qegħdin ngħixu dan iż-żmien sabiħ tal-miliet, kif qed fil-bidu qegħdin f'din il-ġimgħa bejn l-Epifanija tal-Mulej. Il-kliem mhux eżatt, għavuli qed ngħidu hekk, għax meta ngħidu l-Epifanija nifhmu it-tliet kwadri ma' xulxejn. Iż-żjara tal-Maġej, il-Magħmudija tal-Mulej li ħan niċċelebraw nhar il-Ħadd jekk Alla jrid, u it-tieġ ta' Kana. Dawn it-tliet kwadri flimkien jiffurmaw l-Epifanija tal-Mulej. Aħna qegħdin ngħidu bejn l-Epifanija tal-Mulej parti imma parti. Qegħdin f'din il-ġimgħa. Iż-żjara tal-Maġej għal Magħmudija ta' Ġesu. Pratikament matul din il-ġimgħa Ġesu jikber 30 sena. Mhux hekk? Ejja. U llum San Ġwan qed jgħidilna isma'. Xi jfisser il-miliet? Il-liturġija ta' din il-ġimgħa tgħidha isma' x'inhu l-miliet? Kif sa nifhmu s-salvazzjoni? Xi tfisser is-salvazzjoni li ġabilna Ġesu? Ara. Fil-ewwel lezzjoni San Ġwan qed jgħidilna ejjew inħobbu lil xulxejn. Għax l-imħabba ġejja minn Alla. U kull min iħobb u bielet minn Alla u jaraf lil Alla. San Ġwan f'dawn l-ittri jitkellem ħafna fuq l-imħabba, jagħtina d-definizzjoni ta' Alla. Alla hu imħabba. U aħna narfu lil Alla jekk inħobbu. Issa illum il-kelma mħabba hija użata u abbużata ħafna drabi. Nista' nħobb billi nikkoreġejk. Nista' nħobb billi ngħidlek kelma għal ġejt.
Nista' nħobb billi noqgħod nisimgħek. Nista' nħobbok billi nagħtik xi ħaġa tal-flus, xi ħaġa karità. Il-kelma mħabba fija ħafna uċuħ. Aħna ħafna drabi niġġeneralizzaw tħobb xi ġifieri tħobb. Imma jew nistaqsu ftit lilna nfus tal-lum. Kif sa nħobb illum? Kif sa nħobb illum? Speċjalment ma dawk li ntaqgħu magħhom. Is-silta tal-Vanġelu. Xi tfisser il-miġġa ta' Ġesu f'wostna? X'inhi s-salvazzjoni? Ġesu ġabilna s-salvazzjoni. San Mark illum fil-Vanġelu jagħtina din l-ikla li għamel Ġesu il-dawn in-nies kollha. U għandu kelma li tiġbor fija il-miliet. Ġesu jgħidilna San Mark ra kotra kbira ta' nies u tħassarhom. Waħda mir-raġunijiet għalfejn li ben Alla sar bniedem fostna għax tħassarna. Għax aħna konna qisna naċ bla m'għandhom raj. La jafu x'iridu u laqqas jafu fejn sejrin. Naċ li sejrin għal ġolħajt għat-telfien u li ben Alla sar bniedem għax tħassarna. Aħna li konna mitlu fejn għawnu il-miliet araw. U beda jallimhom ħafna ħwejjeġ għalilna San Mark. Imbagħad dawn in-nies qegħdin fid-deżert jisimgħu l-kelma ta' Ġesu. L-irtiri ta' Ġesu dawn, hawnhekk għandna l-irtiri ta' Ġesu. Dawn in-nies li marru jisimgħu l-kelma tiegħu fl-imwarrab. X'ħajjiklu dawn? U Ġesu jgħid, isma' għatuhom intom x'jiklu, x'nifħan ġibulhom l-ikel. 200 dinar mhumiex biżżejjed biex nitimgħu dawn in-nies kollha. Bastaqsihom xi kemm għandkom ħobs. Morru waraw. U saru jafu li għandhom 5 ħobżiet u 2 ħutiet. X'inhu huma 5 ħobżiet u 2 ħutiet għal daqshekk nies? Imma jekk nofru lil Ġesu il-ftejt tagħna, Ġesu kapaċi jkattru. Il-kondizzjoni għal miraklu huwa il-ftejt li nista' noffri jien. Il-ftejt li tista' toffri jint. Il-ftejt li jista' joffri ħadd ieħor. Il-ftejt tagħna jippermetti lil Ġesu li jagħmel miraklu kbir. Dak huwa meħtieġ imma il-ftejt, dik it-tazza ilma, dik il-kelma, il-ftejt, il-ftejt disponibilità tiegħi hija meħtieġa biex Ġesu jista' jagħmel il-miraklu. Aħna nagħtuh ftejt u hu jagħtina kotra. Aħni għas-salvazzjoni għal l-ikla ma' Ġesu. Meta nistudjaw din is-silta, nindunaw li hawnhekk għadna fil-bidu. Imma Ġesu diġà qed jipprepara t-triq għall-aħħar ċena. L-istess kelmiet li jintużaw hawnhekk jintużaw fl-aħħar ċena. Ħaj il-5 ħobżiet u ż-2 ħutiet refa' għajnejh lejn is-sema, bierek, qasam il-ħobżiet u ta' l-kisriet li d-disċipli tiegħu u newluhom lin-nies. L-istess kelmiet tal-konsekrazzjoni. Ġesu diġà qed jara l-bogħod għall-aħħar ċena. Dan huwa l-miliet allura l-Ewkaristija. Il-miliet mhux darba fis-sena, ħafna nies jiċċelebraw il-miliet, kemm nies fil-pjazzestana madwar id-dinja kollha jiċċelebraw il-miliet. Ħaġa sabiħa. Imma l-miliet ma jafx hemmhekk. Il-miliet ikompli
fl-Ewkaristija, fil-Quddies. Inkella mhux miliet. Ġesu ma ġiex bħala turist, ġej jumejn hawnhekk, ġej ġimgħa u telaq. Le, Ġesu baqa' magħna. Kull Quddiesa hija miliet. Ħanitkellmu fuq il-Qaddis tal-lum. Illum qegħdin niċċelebraw il-San Raymond ta' Peñafort, dan twieled f'dejn Barcellona. U sar Assejs twieled fl-1175. Sar Assejs imbagħad sar Dominikan fl-ordni tal-Predikaturi. Aktar tard sar ġeneral u għamel biċċa xogħol kbira. Il-Papa ta' dak iż-żmien qabdu jagħmel biċċa xogħol biex jiġbor il-liġijiet kollha tal-Knisja. Summa Kazmum il-ktieb tiegħu. Ġabar il-liġijiet kollha tal-Knisja li kienu importanti ħafna fil-amministrazzjoni tal-Knisja. Baqgħu importanti sal-1917 meta beda ir-riforma tad-drittu kanoniku ngħidulu. Għamel biċċa xogħol tal-ġen dan San Raymond ta' Peñafort. Fil-fatt huwa il-protettur tal-kanonisti ta' dawk li jistudjaw il-liġi tal-Knisja. 100 sena bħal-bieraħ fl-1275 bħal-bieraħ fis-6 ta' Jannar. Nitolbu dal-Qaddis Kbejn San Raymond ta' Peñafort biex ipoġġi ordni fil-ħajja tagħna biex jagħtina il-gost anke li nobdu l-liġijiet. Nitolbu lill-Alla missier li mħabba li bagħat il-libnu l-waħdini fid-dinja biex ngħixu bih, ħalli aħna ngħixu l-impenn nisrani li nħobbu lil xulxejn kif ħabna hu. Ngħidu għalhekk mulej l-imħabba tiegħek issuqna. Mulej l-imħabba tiegħek issuqna. Għall-insara lajċi li jiddedikaw ħajjithom għal qadim minn l-imħabba diżinteressata magħhudhom il-bnedmejn nitolbu. Mulej l-imħabba tiegħek issuqna. Għall-mexxejja tal-ġnus biex jifhmu li l-paċi u l-ġustizzja huma possibbli jekk ikun hemm imħabba u rispett għad-dinjità ta' kull bniedem nitolbu. Mulej l-imħabba tiegħek issuqna. Għall-popli li jsofru l-ġuħ u l-mart u għall-organizzazzjonijiet internazzjonali li jikkoordinaw il-ħidma umanitarja ta' għajnuna nitolbu. Għall-komunità nisranija li tiltaqa' f'din il-Knisja biex titmantna bil-kelma u bl-Ewkaristija ħalli taqdi bil-ħniena u bl-imħabba lil minu bil-ġuħ għall-verità tal-Evanġelju nitolbu. Nitolbuk muli għalina l-koll li ġejna din l-Ewkaristija għatina li nitalmu tassew inħobbu lil xulxejn nitolbu. Ismana nitolbuk mulej għal daw kollha li se niltaqgħu magħhom illum. Inti taf minn huma u inti taf il-ħtiġijiet tagħhom. Għatina li nħobbuhom, nurruhom lil Ġesu u nwasslu l-kelma tajba tiegħek nitolbu. Nitolbuk mulej għal morda kemm dawk li jinsabu fl-isptarijiet kif ukoll dawk li jinsabu fid-djarhom, għal dawk li jduru bihom u għal dawk li għaddejjin minn mument diffiċli fil-ħajja biex ma jagħtux qalbhom imma jafdaw fik, nitolbu. Nitolbuk mulej tagħtina xita fejjida faqta, ħalli jartna ma ċaħħadniex mill-frott tagħha, nitolbu. Nitolbuk għal pajjiżna u nitolbuk mulej għal paċi fid-dinja. Mulej għatina il-paċi tiegħek, nitolbu. Għall-erwieħ ta' Carmena u l-familjari paċ biex tinsaħħtijithom kollha u twassalhom fid-dawl u lena ta' dejjem nitolbu. Ismana
Mulej Alla tagħna, ibnek del fostna bħala bniedem biex jixandar salvazzjoni lill-imsejknejn. Għati lilna l-qawwa biex inwieġbu bħajjitna għal dan id-don ta' mħabtek u nuruh bil-ġenerożità lil ħutna li huma fil-bżonn bi Kristu Siedna. Alleluja, alleluja, twilet il-Messija. Alleluja, alleluja, twilet il-Messija. Jismewiet jixdu l-kobor bil-ħnina tal-mulej li sar bħalna l-bnedmin. Alleluja, alleluja, twilet il-Messija. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-jubitek tajt l-imbit li qegħdin noftulek, frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej jumnu nidma qoddimek u għamel li kun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Fil-ħnina tiegħek mulej ilqa' l-offerti tal-poplu tiegħek biex bihom niksbu f'dawn il-mistieri qaddisa tas-sema dak li nistqarru fidi minn qalbna bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwew xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u ta' ġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien iroddulek ħajr. Għax inti llum dawwalt il-ġnus meta urejthom fi Kristu il-misteru tas-salvazzjoni. U bid-dera ta' ibnek fostna bħala bniedem li jmut, inti fejjaqtna bis-sebħ ġdid tal-ħajja tiegħu li qatt ma tintemm. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni ma' dominazzjonijiet, mal-tajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda: Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej wasalna fil-għoli ta' smewiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull dosija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex miraj ħibati ħajr ħobs, ratt il-ħajr, qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħaj il-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-kol. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidi, inħabru l-mewt tiegħek mulej,
Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rradulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. U qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Karmela u Bernard Paċ u l-familja li jogħġbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kif huma bil-magħmudija mietu f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jilxu xtawa għall-ħajja. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna rina l-kol nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' San Giuseppe, ma' San George Preka, ma' San Raimundo ta' Penjafor, ma' l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u rridna nagħmlu riben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missjena li inti f'ismewiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnati, ikun li tritient kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrinna dnubietna, bħalma nafru lil-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrid iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex nkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom isliem tiegħi, la tħarrix lend nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u l-għaqda li inti trid fija, inti tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn. Ħaruf Alla li tneħħi id-nubiet tad-dinja ħenna ħarina. Mulej Ġesu Kristu Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif tat minnek il-missier bil-ħidma tal-Ispiritu Santu għadaj lid-din dan il-ġisem u d-demm għad-desti. Kollha u minn kull ħasb. Żommni dejjem fid-lejn il-fundamenti tiegħek. Danu l-ħaruf Alla, danu li jneħħi id-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlejx li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżda kelma waħda u ruħi tkun imfejqa.
Ġesu ħelwa tarbija ejja twieled ġewwa fija. Ġesu tfajjel frott li mħabba twieled f'qalbi miegħi trabba. O Ġesu ħelwa tarbija ejja twieled ġewwa fija. Ġesu tfajjel frott li mħabba twieled f'qalbi miegħi trabba. Reħelu tal-imħabba il-qalb tiegħi bihek tixxabba. Ejja u Alla f'eddej tiegħi jisri f'qalbi jotmi jiej. O Ġesu ħelwa tarbija ejja twieled ġewwa fija. Ġesu tfajjel frott li mħabba twieled f'qalbi miegħi trabba. Kemm jintħelu Ġesu tiegħi kemm nixtieq inħadlek miegħi. Ħarstek ħelwa tieħdi bdija li l-qalb tiegħi b'ferħ timlija. O Ġesu ħelwa tarbija ejja twieled ġewwa fija. Ġesu tfajjel frott li mħabba twieled f'qalbi miegħi trabba. Ejnu bil-bifa u bħala ringrazzjament u għadat qalbi ngħidu dawn il-kelmiet li bent Alla sar bniedem u għammal fostna. Ngħidu flimkien li bent Alla sar bniedem u għammal fostna. Li bent Alla sar bniedem nitolbu. U Alla inti tqarribna lejk bis-sem li tagħtina fis-sagrament tiegħek. Kabbar fi qlubna l-frott tal-qawwa tiegħu biex waqt li nirċievu dan id-don minn għandek bi-stess nitħejjew tajjeb għalih bi Kristus jedna. Ħanejdu dak it-tlieta f'amadiet lill-Madonna li talbet hija stess minn dan is-santwarju. Ew nofruhom skont l-intenzjonijiet tagħna, għall-bżonnijiet tagħna nfusna u għall-bżonnijiet tal-oħrajn. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, sultana tal-familja, ħastek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba lil kulħadd. Fl-Orient lenti tla ix-xemx dawl dersa bibla is ta' kewba li bħalu qatt marawek ħajlis raħid dawl tliet slater kbar li telqu minnu fih
pjan